Alex Borch li qed jaspira li jkun fit-tmum tal-Partit Nazzjonalista ħareġ u qed miżuri dwar l-akkomodazzjoni illi diġà jeżistu. Fil-fatt fuq filmat li tellaw stess fuq il-profili tal-medja soċjali tiegħu, Borch tkellem dwar dik li ddeskrivija bħala viżjoni li mixejn ngħajr miżuri eżistenti li minnhom diġà qed igawdu eluf ta' Maltin u Għawċini. L-equity sharing model li wkoll jintuża f'pajjiżi barra minn hawn u għaliex ma nużax Malta? Illi dan, inti f'dan l-equity sharing model, il-gvern jidħol għal-bidu, owner miegħek, għall-ewwel post tiegħek. Madankollu Borch li qed jgħid li għandu tim ta' esperti miegħu naqas milli jinduna li din l-iskema diġà teżisti taħt l-istess isem. Fil-fatt l-iskema tal-equity sharing tnediet 6 snin ilu fl-2019 u li minn dakinhar komplet titwessa u tagħmilha possibbli biex individwi jikkwalifikaw għaliha għaliex ma jkunux jistgħu jisselfu biex jixtru proprjetà bil-gvern jidħol bi sħab sa massimu ta' 100,000 euro. Aparti minn hekk, wara 20 sena tingħata mbagħad il-faċilità lil dak li jkun illi jixtri s-sem tal-gvern permezz tal-awtorità tad-djar. Dan iżda ma kienx każ iżolat, hekk kif l-istess filmat Alex Borch qal li l-gvern irid jibda jidħol garanzija għad-depożitu. Il-gvern jidħol garanzija fuq id-depożitu u jagħti parti mid-depożitu sem mid-depożitu għal dawn il-koppji żgħażagħ, għal dawn il-ħaddiema illi jridu jixtru l-ewwel post tagħhom. Iżda fil-fatt il-gvern mhux talli jidħol garanzija talli permezz tal-iskema ta' depożitu tal-10% li ġiet introdotta fl-2021 u ġiet estiża sentejn ilu, il-gvern jipprovdi d-depożitu permezz tal-lon personali li jitħallas fuq 25 sena li iżda l-interessi ta' dak is-self ikunu mħallsa mill-awtorità tad-djar u bekk l-utent ma jħallas l-ebda interess fuq is-self li jkun ħa. Dawn huma żewġ skemi minn 11 li fil-preżent huma offruti mill-awtorità tad-djar għal ċirkostanzi varji u li wieħed jista' japplika għalihom minnu fih. Aparti minn hekk dal-episodju kien interpretat minn diversi bħala eżempju tan-nuqqas ta' għarfien li għandu Borch, wieħed mill-aspiranti għal kap nazzjonalista u li aspira li jmexxi lil pajjiżna.